Il-prospektus għall-Istitut tal-Istudju Turistiċi issa jinsab mod sħiħ online fuq is-sit tal-ITS stess. Dan anki fid-dawl li issa l-ITS jinsab affiljat mal-Akkademja tal-Emirati f'dak li għandu x'jaqsam mal-qasam tal-ospitalità fejn l-istitut li llum primarjament jopera minn ħalluqa joffri korsijiet mill-livell basiku għal livell maġisteru. L-ITS bħalissa dejb kampanja bit-tema Spread Your Wings b'tifsira ċara wara dan il-messaġġ li juru kif kull student se jibda jimraħ f'avventura edukattiva ġdida. Intant aktar studenti tal-ITS komplew jieħdu esperjenzi li lil minn xtutna f'ċentri rinomati. Fil-waqt li s-sena li għaddiet l-Istitut tal-Istudju Turistiċi bat l-istudenti jistudjaw fil-Haga Helia, Università tax-Xjenza Applikata ġewwa l-Finlandja. Din is-sena 25 student għaddew 4 xhur f'din l-istess università. Dawn l-istess studenti qegħdin isegwu t-tieni sena ta' baċċelerat fl-immaniġġjar tal-ospitalità internazzjonali li ma' kors għandu kollaborazzjoni mal-istess università. Ir-riżultatu li normalment dawk li gradwaw jirnexxilhom sibu impjieg eċċellenti filwaqt li l-kompetenzi tagħhom jiġu stmati sew minn min jimpjega. 10 studenti oħra kellhom iċ-ċans ukoll għaddew 4 xhur jistudjaw fl-Istitut Paul Bukov Lyon fi Franza. L-istudenti li qed jistudjaw għal baċċelerat fil-gastronomija studjaw maħut mill-aqwa professjonisti fis-settur internazzjonali kulinari. Dan l-istitut hu kkunsidrat bħala wieħed mill-iktar ċentri kulinari prestiġjuż mhux biss fi Franza imma anke fid-dinja kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.